Tal-Labor irvillaw meta il-Malta Today żvelat l-istudju li kummissjonat Infrastructure Malta 3 snin ilu. Propju għaliex dan jikkonferma kif il-proposta tal-Partit Nazzjonalista għall-ewwel linja ta' trasport tal-massa hija fattibbli. Hekk intqal fl-editorjal tal-Gazzetta Malta Today fejn tqajmu dubji serji dwar it-trasparenza u l-onestà politika tal-Labor ftit jiem biss qabel il-poplu joħroġ jivvota, fejn essenzjalment Roberta Bela jinqabad li qed jikdeb lin-nies. L-editur qal li fl-istudju li kienu wettqu Infrastructure Malta u PwC kienu konfermaw li s-sistema ta' metro taħt l-art hija fattibbli. Madankollu ir-rapport qatt ma ġie ppubblikat u l-proposta tal-metro ġiet abbandonata mingħajr ebda diskussjoni nazzjonali. Skont l-istess studju it-tlet linji kienu se jkopru aktar minn 29 kilometru u kienu se jiġu jiswew madwar 4 biljun euro. Ir-rapport wara biċ-ċar li l-proġett jista' jitlesta f'madwar 5 snin. Intant l-ewwel linja li se jkun qed iwettaq il-Partit Nazzjonalista fl-ewwel 5 snin fil-Gvern, il-Blue Line bejn Pembroke sal-ajruport, hija waħda mill-linji msemmija fl-istess studji, bid-differenza li hija inqas għalja u aktar possibbli li ssir f'5 snin. Il-Gvern aktar tard ippreżenta strateġija ġdida ta' trasport ibbażata fuq sistema tal-Light Railway Train, stmata li tiswa 2.8 biljun euro. Fil-waqt li argumenta li rotta taħt l-art permezz ta' żoni popolazzjoni densa tkun wisqolja fil-prezz. Madankollu l-istudju ta' PwC jidher li kontradixxi din id-dikjerazzjoni li għamela Bela matul din il-kampanja, fejn baqa' jipprova jirredikola il-proposta ta' Elix Borg biex spiċċa bil-bużieqa tinfaqa' f'wiċċu.